Il-Gvern tal-impressjoni li l-problema tal-mediċini out of stock kellha tissolva mal-bidu tax-xahar id-dieħel iżda r-realtà hi totalment differenti u dan saħansitra konfermah il-PBS b'rapport ippubblikat fl-aħħar jiem. Fuq xandir nazzjonali l-persuna li jmexxi l-maħżen tal-mediċini tal-Gvern spjega li bħalissa huma 18 il-mediċini li huma totalment u għal kollox out of stock fil-pajjiż u dan ma jinkludix dawk li huma fi stock limitat. Skont ir-rapport ta' TVM, id-direttur maniġerjali tas-CPSU Karl Farrugia spjega li fil-maġġoranza tal-mediċina il-pajjiżna għandu out of stock huma antibiotiċi u mediċini kontra l-infjammazzjoni fejn għal uħud minn dawn il-mediċini qed tiġi offruta alternattiva. Fil-waqt li rappreżentant tal-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji Mario De Bono spjega li din l-isfida mistennija li ttawwal. Għaldaqstant, differenza ta' kif pinġa s-sitwazzjoni l-Gvern ta' Roberta Bela rigward is-sitwazzjoni tal-mediċini f'pajjiżna, fi kliem l-esperti din il-problema ta' fit-tawwal aktar milli kien mistenni l-Gvern stess. Kien ilu numru ta' ġimgħat jaħbi din il-kriżi tal-mediċini minkejja l-ilmenti kontinwi tan-nies sakemm imbagħad kellu jammetti li r-rapporti pubblikati minn Net News kienu veritieri għaliex ammetta li hemm numru mhux żgħir ta' mediċini li jinsabu out of stock. Realtà oħra titratta l-mediċini li qed jingħataw lil pazjenti bħala sostitut għall-mediċina propja. F'ħafna każijiet tienet tkun mediċina inferjuri apparti li f'ħafna każi dawn il-pilloli ikollhom jinxtraw u mhux jingħataw b'xejn, li jfisser pis addizzjonali fuq il-bwiet tal-familji u l-anzjani.